Apparti mill-proġett dwar it-tradizzjoni orali tad-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta, illum is-Sibt 28 ta' Awwissu se nintervista lil Joe Mike u Leiden dwar il-makketti. Joe Mike, xi kemm ilek tanni? Issa bejgħetu ieħor hemm jisu xi 7 snin bejgħetu ieħor blana spiritu prontu bil-makketti b'kollox. Minant minn ewriet din il-ħila? Nista' ngħid li mawritta ma nħadd għax jiena m'hemm ħadd fil-familja tiegħi li għandi. Leiden iva, Leiden għandu fil-familja peress li t-siju tal-mami tiegħu kien għandi spiritu pront, però fil-familja tiegħi ma kien hemm ħadd. U mela x'ħajrek li tibda din il-linja? Fil-verità jrid ikun jogħġbok minn dejjem ta' dejjem għax il-bijek ma jkunx jogħġbok lana għal xejn. Però l-iktar ħajra ġifieri l-ħajra minn fejn ġiet kelli ħabib tiegħi li dik iż-żmien kien jaħdem miegħi u għannej ġifieri stabelit nista' nsemmih Etienne Pony u ħajjarni biex nibda niġri fis-serati miegħu. U bdejt minn hemm ġifieri. Anke l-makketti nista' ngħid hu ħajjarni li nibda nagħmel xi makketti. Etienne Pony konna ġifieri iffurmajna l-grupp flimkien, nikbu flimkien minn hemmhekk bdejt l-affarijiet. U dejjem makketti? Le, kont nanni għandna spiritu pront, minn hemmhekk bdejt ġifieri. Imbagħad ovvjament waħda tibda tinduna li inti forsi makkettist għax tibda iktar tieħu pjaċir tagħmel makketti, forsi tibda tikteb xi makketta, tħossok komdu iktar tagħmel il-makketti, hemmhekk tinduna li inti makkettist. Makkettist irid ikellek leħen apposta, irid ikun leħnek li joħloq dik iċ-ċertu tbissima għax il-bijek inti ħad tagħmel makketta u fil-verità jkellek dak il-leħen serju il-makketta mhux ħad tiġik sabiħa. U forsi tista' tgħidli x'tip ta' makketti jeżistu? Makketti ma tantx jeżistu ħafna differenti, hemm forsi dawk li huma daqsxejn iktar kalmi u hemm dawk li huma daqsxejn iktar ċelebrużi, iktar ħajjin ħabbil biex noħdu għajek. Jiena nħobb iktar dawk il-makketti ħajjin iktar dawk li jħolqulek bissima għax fl-aħħar mill-aħħar makketta dik hija li tġelek titħaq jew għall-inqas ikun fiha tagħlima ġo fiha. U forsi x'hemm komuni mela bejn dawn il-kalmi u iktar ċelebrużi kif sejjaħtilhom inti u forsi xi differenzi bejniethom? Hemm makketta tissejjaħ makketta differenti pereżempju minn kanzunetta Maltija għaliex tkun mibnija fuq sillabi tal-versi. 8 sillabi, 7 sillabi, 8 sillabi, 7 sillabi. Ikella l-mużika daqsxejn allegruża jew nkella iktar imċaqalqa minn għana normali, dik tkun hija makketta. Issa ma jkun fihom xejn ta' barra minn hawn differenza, ġifieri iktar forsi s-sens tal-kliem tagħhom waħda forsi iktar li ħadd titħaq u l-oħra tkun iktar serja. Tikkummenta ftit fuq id-daqq tal-makketta dejjem l-istess ritmu tużaw? Jekk immorru fid-daqq tal-kitarri, ġifieri jekk inti l-makketta tagħmilha mad-daqq tal-kitarri, ftit li xejn hemm fejn idvarja, mhux ma tvarjax, imma ftit li xejn hemm fejn idvarja, iktar issir fuq id-dowre, iktar għall-ħfufija biex nitkellmu hekk, però mhux m'hemmx daqq melodiji hemm kemm trid. Jiena l-ewwel li bdejna nagħmlu l-makketti jiena u Etienne u Jimmy Pony għamilna CD kollha bil-kitarri ġifieri u ġiet sabiħa immens u fiha il-melodiji kollha differenti. Differenti misek minn meta tagħmilhom ġoggazin, isek għall fija bum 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 u tlaqna. Illum iktar morna għall-affarijiet iktar sofistikati għax illum tmur ġo studio bil-pjanu jagħmellek liema strument trid, però meta tagħmel l-istrumenti ma tix tagħmel iżejjed. Tiftakar li inti qed taħdem tradizzjonali, ġifieri kitarra daqsxejn drums, forsi xi trumbetta l-ewwel hemm u forsi akkordien u weqaf hemm. Għax inkella ħataqbess ma tibqax tradizzjonali. U iktar m'għandek il-ħila ssib strumenti Maltin jew strumenti antiki tradizzjonali iktar il-makketta ħad iġik sabiħa. U normalment strumenti mela ddaħħalek tradizzjonali forsi? Ara, strumenti għandek, id-drums huwa importanti, għax id-drums huwa dik li qed itik il-melodija fuq qed jimxu l-istrumenti kollha. Issa għandek il-kitarra hija importanti, makketta mingħajr il-kitarra mhija xejn, għax l-aħħar mill-aħħar il-kitarra kollox. Issa xi jmur magħha, tibda tara, pereżempju l-akkordin huwa xi ħaġa antika, xi ħaġa li kienu jużaw il-Maltin.
għandek zafzafa jekk mhux sejjer żball, dik hija importanti ħafna pereżempju, jekk iddaħħalha tagħmel dak il-ħoss sabiħ u fl-aħħar mill-aħħar x'inhu tradizzjonali qed tifhem. Ma strumenti tista' tdaħħal bosta. Normalment xi kemm tkun twila makjetta? Ħanajdlek m'hemmx regola ġenerali kemm tkun twila makjetta, però iktar ma ħattawwala l-makjetta, iktar mhux ħadd tiġi makjetta xi mbagħad tiġi diska twila. Issa ejja nmorru f'każ ta' shows, dawn mill-esperjenza tiegħi qed nitkellem. Meta tagħmel makjetta twila ħafna, titlef l-attenzjoni tan-nies. Meta tagħmilha qasira u bis-sens, in-nies iktar jkunu attenti x'inhuma jisimgħu u l-istorja ħarġet malajr, ġifieri t-tagħlima ħarġet malajr, iċ-ċajta ħarġet malajr, però meta ttawwala ħafna titlef il-sens. Allura makjetta jiena nagħmilha qasira u bis-sens. Xi kemm iddum biex tikteb makjetta? Mhux dejjem l-istess. Makjetta tiġik il-muża jew tkun bil-lejl u f'5 minuti tiktibha u tgħid kemm ġiet sabiħa din il-makjetta. Jew inkella tagħmel ġimgħa tipprova taqqadha u ma taqqadix. U nofsa tkun u nofsa tibqa'. U għalkemm tiktibha l-makjetta, dakinhar forsi jkollok xi show, eċċetera. Ikollok xi mumenti fejn timprovizza? Jew forsi tħoss li hemm bżonn dak il-ħin? Ħanajdlek il-makjetti qatt ma jsiru spiritu pront. Ġifieri dejjem ikunu fuq recorded jew għall-inqas chorus jew għall-inqas bil-mużika backing. Ġifieri jekk inti ħadd tipprova tagħmel vers dik il-ħin, tittoqgħod attent li ma titfixkilx u toħroġ imbagħad mill-mużika, tiġi qasira l-mużika, tiġi b'verżejjed jew xi ħaġa, tittoqgħod attent ħafna. Jekk jista' jkun, tipprova tagħmel dak id-diskors li hemm ġew dik il-makjetta dak li tkun ktibt ħalli inti ma titfixkilx. Tista' tispjega kif tqassam mal-makjetta? Eżatti kif qed tqassam komponiment. Għandek l-introduction, għandek il-body u għandek il-conclusion. Il-conclusion importanti li toħroġ xi trittajt eżatt ġew fiha biex ċajta jew jekk ma tkunx mibnija li jkun pereżempju t-tagħlima jtielek fir-ritornell, meta nitkellmu ritornell, jiġifieri kellek pereżempju żewġ versi u l-istess vers dejjem jirrepeti ruħu. Kif trid, makjetta tqassama bħal song, l-istess suġġett, imma iktar iża lejn it-tradizzjonali, ġifieri l-istinkitib bħal songs l-istess. U importanti li makjetta ikella t-taqbil dejjem eżatt. Ġifieri mhux jixxebbaħ it-taqbil, imma jkun eżatt, qablin eżatt. Għax li jixxebbaħ dak ikunu fis-songs, ma l-makjetta ma tiġix tajba, però li jkun it-taqbil eżatt, dik hija importanti ħafna. U kif tħobb tqabbilhom inti bħala rima? Għandi mit-tnejn li huma, ġifieri għandi l-imbewsin biex tifhimni bir-rima mbewsa u għandi anke r-rima normali li hemm biex niftehmu la be ċerbe. Għandi hekk ukoll. Però ir-rima mbewsa mbagħad kultant tiġi kisbaħ U forsi tadatta skont is-suġġett ir-rima jew? Iktar naħseb li skont il-melodija. Il-melodija tagħmel parti kbira jekk se tagħmilha mbewsa jew le. U anke skont jekk hux tagħmilha maħtufa, ġifieri bħala melodija maħtufa, jisek bħal meta tgħid iktar maġra, jew inkella iktar kalma. Jekk tkun iktar kalma, jekk kellek tmur għall be ċebe, naħseb tmur aħjar. Però jekk tkun imbewsa, iktar toħroġ sabiħa mar-ritmu. Fuq xiex tħobb tibbaża s-suġġett tal-makjetta? Il-bambinja fejn imur. Għax nista' ngħid minn fejn jieħu l-idea laqqas l-istess ma nkun naf. Ġieli nkun qed nara f'television nara xi programm ngħid il-laħwa kemm ħareġ suġġett sabiħ dinha hemm makjetta fuq. Jew pereżempju nkun qed imqar argument żgħir mal-mara. Dak l-argument jaf ngħid tara kemm huwa argument ħelu pereżempju dan jekk kelli nagħmlu makjetta toħroġ argument sabiħ. Pereżempju darba kont qed nara television u qed nara wieħed ta' parsi mhuwiex jifhmu sewwa ta' parsi jbagħti daqsxejn mismieħ. Dak il-ħin ġietni idea ġo moħħi qed min jaflik ikun għamel makjetta
il-mara tkun qed batili bismi u mhijiex tifhimni sew. U ħarġet makketta. Tex kemm sabiħ. Jiġifieri tħobb tadatta s-suġġett milli qed nifhem skont anke jisom sitwazzjonijiet popolari. Forsi jinnaf battibekki Halloween li jiġru. Jiena nemmen li l-bniedem titiġibu insemmijak. Jekk inti ma ġibux insemmijak f'kull makketta li tagħmel, il-bniedem jista' jmerik u da x'inhu jgħid, jew da x'inhu jagħmel, mhux vera, mela inti tipprova kemm jista' jkun li l-bniedem iġibu insemm u ġibu insemm fl-affarijiet normali f'dik il-ħajja li ngħaddu biha kuljum. Isek qed titkellem l-istess, però minflok qed titkellem qed tqabbel. Hekk trid toħodha l-makketta u toħroġ dak makketta kif suppost. Anka bħala lingwaġġ tħobb tmur għal dak tal-poplu biex ngħidlek l-aktar popolari. Ħanajlek hawn min li naqbel miegħu f'sa ċertu punt, ġifieri u m'iniex qed ngħid li ma jagħmel sew, però hawn min ifittex il-kelma Maltija il-propja Maltija. Naqbel miegħu. Affarijiet tradizzjonali u naqbel magħha u l-Malti nħobbu minn qalbi nħobbu l-Malti. Però kultant il-kelma ma tkunx tinftiem, ma jkunux jafu x'inhi. Allura ikun jaqbillek li tuża dik il-kelma popolari. Jew inkella ġieli tkun qed tikteb u kelma Maltija assolutament taħlija ma jkunx hemm. Allura bil-fors ikellek tuża il-lingwaġġ li qed jużaw fil-mument. Għandi ħafna hekk li fejn ikelli jisma' din il-kelma bil-fors kelli ndaħħalha u dik indaħħal. U n-nies dik taf, dik tifhem. Diġà semmejt li inti li l-udjenza hija parti importanti fejn tidħol il-makjetta. X'jagħmel iktar jinnaf affarijiet iktar importanti biex ikollok makjetta tajba fl-opinjoni tiegħek? Makjetta tajba trid tkun tal-widna. Ġifieri jekk il-mużika tagħha, il-diskors tagħha dik importanti ħafna. Jekk ma d-diska ma tkun sabiħa, jekk is-suġġett mhuwiex sabiħ, mhux ħajkellek xejn ta' barra minnhom. Timxi ma' sitwazzjonijiet, jekk pereżempju nagħmlu ma tgħaddejjin minn din is-sitwazzjoni bħalissa tal-Covid, jiena ktibt waħda fuq il-maskra, anke ħabib tiegħek kiteb waħda fuq il-maskra. Għamlu suċċess. Għaliex għax bħalissa l-poplu minn dik għaddej. Għall-inqas daqsxejn satira fuqha mhux għax hija oġġett tad-daħħ affattu xejn, però dik id-daqsxejn satira kultant toħloq dik id-daqsxejn tbissima. U tipprova ġġib il-bniedem insew magħha s-sitwazzjoni. U importanti li jkollok l-udjenza dejjem jekk jiena biċċa bċib jew inkella b'xi atmosfera oħra. Ara jiena kull meta nagħmel ix-shows, nsejħilhom shows għax hekk huma shows. Nipprova kemm jista' jkun dejjem ngħid din l-istess kelma. Intom ħad tieħdu pjaċir bija u jien ħanieħu pjaċir bikom. Jekk intom m'intux ħadduni pjaċir, ma nistax intikom pjaċir. U nipprova nqajjem l-udjenza miegħi. Però jekk tara l-udjenza kwieta ġieli nħares lejn l-udjenza u nibda ngħid imma jiena x'jiena nagħmel ħażin. Jiena kif m'iniex intihom pjaċir dawn, jew huma udjenza forsi kwieta iktar milli kien hemm min-naħa l-oħra, pereżempju. Iktar ma jkun hemm ċaċċib, iktar ma jkomplu miegħi, iktar ħanagħti pjaċir u ħanagħmel il-100% tiegħi biex nagħmlu hekk. Huwa importanti tħossu l-feeling tan-nies, naħseb li f'kollox. Naf li wkoll irbaħt il-Malta's Got Talent. Kemm taħseb li se tibqa' ħajja din it-tradizzjoni? Forsi anke mill-esperjenza li kellek. Skont kemm timbutta inti. Kollox taf fil-ħajja skont kemm inti timbutta idum ħaj, jew idum jagħmel suċċess, jew idum iservik. Iktar ma tikkerja l-oġġett, iktar ma tibbutta, iktar idum ħaj. Dejjem hawnhekk jaħseb jiena x'ħan nagħmel. Jekk inti toqgħod hekk tistenna x'ħajġri, l-affarijiet ħajmutu. Għamilna żmien nistennew l-għana hekk naraw x'ħajġri, x'ġara, bdiet tmut. Tajnija daqsxejn boost u ara fejn telgħet illum. Anke tfal, daqs it-tifel tiegħi ġifieri, jiġu jarawna shows.
U għammam u missierom jgħidulna rridet tiġi tarakom, jew rrid tiġi jarakom. U jiena nkun fuq il-show, tellaħħom dejjem. Ħallihom ħajjaħdu parti. Għax jiena qari tifel żgħir wieħed jispira ruħu minn dawn l-affarijiet għalija wkoll biżejjed. Li ngħid tara dan it-tifel ħareġ bis-saħħa tiegħi, jew bis-saħħa tal-Aydin, jew bis-saħħa tal-makketti tiegħi. Għall-inqas inħoloq ieħor. Taħseb li kienet ukoll esperjenza importanti għal-makjetta Maltija, l-esperjenza tal-Malta's Got Talent? Kienet imbuttatura kbira, hux. Bis-saħħa tagħha pereżempju sirna nagħmlu t-tiġijiet. Kienet inqata' dik li fil-fittiġ immorru ndoqqu makjetta. Dan qed nitkellmu dik iż-żmien. George Azzopardi l-Mak għannej antik ġifieri. Tajjeb ħafna. Nselmu l-memorja tiegħu minn hawn. Da kien immur fit-tiġijiet, jagħmel it-tiġijiet. Dik kienet inqata' tal-kollox. Erġajn issa jiena u l-Aydin qed immorru tiġijiet. Ġifieri naħseb li bis-saħħa tal-Malta's Got Talent. Shows. Qabel kienu jkun hemm kanzunetti Maltin ġo shows. Illum il-ġurnata sar fix-shows ikun hemm il-makjetti. Mela allura naħseb li kienet parti kbira importanti. In-nies saret iktar taf x'inhu makjetta. U anke terġa' kif qed tgħid int tqanqalisu ċertu tradizzjonijiet li kienu ntesew bħal tat-tiġijiet. Is-suġġett tat-tiġ jażluh l-arajjes meta fejn tidħol il-makjetta jew kellha qisu dejjem hemm makjetta li tindaq. Bħal dejjem it-tiġ tqasmu l-arusa u l-arus li jridu huma ħajamlu. Jien meta ċemplu li għat-tiġijiet nissuġġerixxi dak li nkun qed naħdem fuq ġifieri titgħallem minn dawk ta' mit-tiġijiet ta' qabel. U jien għandihom l-options isma' inti tixtieq niġi nkantalek il-makjetti tiegħi milli għandi jien, jew inti tixtieq makjetta personalizzata fuq hekk. Iva nixtieq personalizzata, isma' inti tismagħha jew inti jgħidlek surprise dakinhar. Le nixtieq nieħodha sorpriża mela jiena naħdem fuqha, naqqadha, immur naħdmilha l-mużika, nirrekordja, imbagħad immur dakinhar u nkantaħħa lill-arus u l-arusa u tkun s'issa dejjem kienet suċċess. X'ġalek tħajjer lit-tifel biex jibda din il-linja wkoll? Ħanajdlek għal xejn tipprova tħajru inti. Jekk tipprova tħajru inti ħsara tkun qed tagħmel. Inti ma tistax tħajjer it-tifel isir pittur. Ma jistax it-tifel tħajru jsir skultur. Imma jrid ikun pittur, skultur, irid ikun imwieled hekk. Għal xejn ngħidlu ejja ħalli tkanta, jekk forsi leħnu mhuwiex tajjeb, għal xejn nipprova forsi ngħidlu isma' ejja ħa tagħmel il-makjetta, jekk mhuwiex makjettist. Irid jitwieled makjettist. Naf li għadu kemm ikollok ukoll tarbija, forsi tista' tgħidilna l-isem ukoll. Mela, tarbija jisimha Ġejdin. U forsi jekk tħajjarix il-qudiem. Bħalmet ngħidlek, irid joħroġ hu, però nemmen li jekk ħajara ħajamel. Jiġifieri da forsi jibda jara lili u jara lit-tifel, hemmhekk forsi iva tidħol il-ħajra. Però xorta jrid ikun hu li jitwieled hekk. Jgħidu lill-bniedem kif jara jagħmel, però xorta nibqa' ngħid li jrid jitwieled makjettista, jrid ikun makjettista. Forsi tgħinu joħroġ, iva, għax jara l-ħuħ, jara forsi l-ħuħ jagħmel suċċess, jara l-missieru jagħmel suċċess. Hemmhekk iva, jekk kellu t-talent ġo fih, ħajħorġu malajr, ħajjgħinu jibbuttaħ, però jekk ma jkunx jista' jkellek il-familja sħiħa makjettista, għax inti ma titwilidx makjettista m'intix ħassir. Ekku, grazzi. Kemm għandek żmien issa l-Aydin? Issa nhar il-Ħadd ħanagħlaq 7. Ħanagħlaq 7 snin. Tajjeb. Kif bdejtur il-ħajra lejn l-għana? Fil-verità kont weled b'dak it-talent. Però imbagħad bdejt nara l-missieri u aktar kont qed nagħmel makjetti. Okay. Kont qed nagħmel il-makjetti. U x'kemm kellek żmien meta bdejt tiftakar? Kelli xi 3 snin u nofs ta'. L-aħwa. U dejjem makjetti inti għannejt? Ġieli għamiltana, però issa timmorru fuq il-makjetti. Tajjeb.
U tejnu inti l-papa fil-makjetti anka forsi meta tiġu għal-kidba forsi xi għażla ta' suġġett. L-aħħar makjetta li kiteb kont tajtu xi ftit idejat, iva, anka l-makjetti kont ngħinu. Tajjeb, x'kien jisimha l-makjetta li jentu inti fiha tiftakar? L-aħħar makjetta li jentu jikteb kienet Siker sakra fuq Santa Clausek. U li kantajtu fil-miliet jaqgħu? Le, għanna ma milniex. Alright, ħatkun xi ħaġa ġdida. Tajjeb. U inti kif tħobb tkanta l-aktar hekk fi-studio forsi tirrekordi jew inkella tippreferi tqotek ikollok l-udjenza miegħek? L-udjenza miegħi l-udjenza. U għaliex taħseb hekk l-udjenza? Ikoll in-nies iċabċbu hekk jifirħu u ma jieħdu pjaċir bija u jien nieħu pjaċir bihom. Ekku. U min jaf l-esperjenza mela tal-Malta's Got Talent, x'qalulek it-tfal tal-iskola, x'qalulek? Proset tibqa' sejjer hekk u doqqu d-diska tiegħi u jarfuni ħafna. U l-iskola tal-ġieli tagħmlilhom xi makjetta? U mhux darba kont nagħmlilhom. Ikun hemm min jitħajjar hekk mit-talent tiegħek biex forsi jibda l-qasam tiegħek. Jitwildu jridu, però ikunu aktar iħobbuhom x'in jisimgħu lili u dadi. Jensat jibdom jisom tħajjarom inti u xek. Tajjeb. U forsi tiftakarek xi makjetta l-aktar favorita tiegħek milli ġili għamiltu intu missierek? Jienu missieri għandi waħda diw id-do, però jien waħdi għandi mill-bużnanna l-antinnanna. Alright, għax mhux dejjem mela duett intom ukoll, kif qalli l-papa. Jiġifieri ta' waħdek x'jisimha? Mill-bużnanna l-antinnanna. Dik biss għandek bħala makjetta waħdek? Le, għandi ħafna aktar. Alright. Però semmejtlek waħda mill-inħobb. Mill-tħobb, alright. U taddiw id-dob l-iktar favorita li tkanta mad-dadi? Ħafna. U għaliex daqshekk għalik favorita? Għandna xi album li jismu Diw id-do sewwa u noqogħdu ngħidu l-xulxin makjetta li toġobni hekk. U ssib l-opportunità forsi biex taqbad daqsxejn mad-dadi mela bil-pakketti. Tajjeb. U allura s-suġġetti l-iktar favoriti tiegħek tal-makjetti fejn taqbad l-iktar mad-dadi jew nkellem forsi xi suġġett partikolari li qed tara kemm importanti li għamil nieħda fil-makjetta? Fil-verità tnejn inħobbhom, però inħobb ħafna naqbad ma' missieri. Alright, tajjeb. U inti bdejt forsi titgħallem anke kif inqasma l-makjetta, kif tqassama il-makjetta? Tallimt inqassama. Bravo. Tgħidilna forsi kif jekk inti x'jagħmel. Bħalma qallek il-papa tinqasam 8-7. Bravo. U jiġifieri inti meta tistudja il-makjetta tipprova jekk tibda toqgħod tinnota ċertu affarijiet ta' kidba li jagħmel il-papa biex il-qudiem forsi tibda. U tgħid le kien hemm waħda fuq il-miliet qed la nikber żgur nikteb Kompli xi ħaġa fuq hekk. Tajjeb, mela l-miliet tħobbu inti ħafna. Tajjeb. Alright. U x'taħseb li diġà semma xi affarijiet il-papa x'jagħmel makjetta tajba għalilna li trid iżomma s-suġġett li nkunu fis-sitwazzjoni, inti forsi trid iżżid xi affarijiet oħra? Fil-verità, le, però billi żżidtilha daqsxejn tikka żgħira sabiħa tiġi. Iżżidilha jiġifieri affarijiet x'iżżidilha? Pereżempju, darba konna minna diska tat-tieċ, f'daqqa waħda semmejna l-ommi tikka żgħira.
Alright, iżid ġifiri fis-suġġett iddaħħal xi ħaġa oħra tgħidli. Ma tantx nagħmluha, però xi ftit iva. Alright, tajjeb. Okay, trid iżid xi ħaġa oħra forsi xi ħaġa importanti li forsi ma saqsejtilekx jew ma saqsejtix lill-papa? Xej partikolari ta' Alright. jiena bdejt bil-karriera tal-papa għax kien jagħmel il-makjetti U biħsibek tkompli. u biħsieb inkompli. Ekku, bravo. Tajjeb. Lajdim biex nagħlqu biha mela tagħmlilna żewġ versijek minn dik tal-bużnanna tal-makjetta li qedli. Ma ħanibda. In-nanna bdiet kanta li dawn il-propju għaniet li kienet tal-mithom minn għand il-bużnanniet. Dak kollu li kantat li frażi li l-om semmejt u l-lum ħankantahom komla li l-om għatman sejt. Zinżana d-dur id-dur fuq il-bit tal-kacċatur meta tasal taħt il-mina tagħmel zin. Zanzum! Bravo. Grazzi.